F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Is-sena tat-tajba minn hawn ftit uħor ser jibda prime time tal-lejla. Il-lejla ħanospita lis-Sur Ben Aksiza, konsulent kirurgu li jispeċjalizza f'interventi fl-istonku. Bi-snin kbar ta' esperjenza, s-Sur Aksiza lokalment kien rivoluzzjonarju fil-kamp mediku għax għamel f'pajjiżna interventi fl-istonku li qatt ma kienu saru qabel. Il-lejla waqt prime time bil-kamera stana tħallna fis-sala tal-operazzjonijiet mas-Sur Aksiza. Għexna il-minuti ta' qabel intervent li jgħixu il-pazjenti tas-Sur Aksiza. Naraw kollox id-dettalji u l-filmati minn hawn u ftit ieħor għax prime time jibda issa. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Whole Earth Organic Refreshing Drinks. Sparkling thirst quenchers bursting with flavor. For the love of food, Golden Drop. This is the new Seat Arona At Continental Cars. United Colors of Benetton. Eleve Feminex hija mediċina ġdida biex int tkun tista' tkompli bir-rutina tiegħek. We are Cosmopolitan Developments. Total Tools Malta. OK Home. Is-sena tat-tajba u nilqakom għal prime time illum 23 ta' Mejju. Illum il-mistiden tiegħi professjonist li wara l-ewwel ftit minuti li tkellimt miegħu mill-ewwel impressjonatni l-istamina u d-dedikazzjoni li għandu lejn xogħlu. Iktar impressjonatni iktar kemm jiddedika ħin u attenzjoni għal kull pazjent minn tiegħu. Nilqa' miegħi konsulent kirurgu Mr. Ben Aksiza. Kif int, Mr. Aksiza? Tajjeb. Grazzi tal-leċċa tajt l-istadina, vera napprezza tista' komoda ruħek. Jiena ħanħu posti wara t-typewriter tiegħi, tradizzjoni ta' prime time, nirreġistra kull min jiġi hawnhekk. Ftit dettalji, formalità, isem u kunjom? Ben Aksiza. Aksiza, data ta' twelid? 12/9/65. 12/9 Settembru 1965. Fejn inti mwieled, Mr. Aksiza? Ħal-Ormi. Ħal-Ormi. Residenti. Ħattart. Professjoni. Kirurgu. Sur Aksiza, kurzità. Għalfejn professjoni fil-mediċina u mhux linja differenti. Interessanti dik. Meta kont żgħir kelli żewġ linji li kienu jogħġbuni. Waħda kienet l-arkitettura u l-oħra kienet il-mediċina. Għażilt il-mediċina il għaliex bażikament kelli kont ma niflaħx, ġi tabib id-dar li jissaħallina u Alla jaħfirlu u impressjonani bil-mod kif adressja l-ommi u l-missieri u qed jiena bħal dak ħansir. And that is how it was decided. Komplejt l-istudji tiegħek kull prattika fir-Renju Unit. Iva. La darba gradwajt minn Malta. Iż-żmien li mort l-Ingilterra inti kien żmien rivoluzzjonarju għall-mediċina. Iva. Meta kont hemmhekk bażikament kienet qed issir u kienet bdiet Malta wkoll. Kienet qed issir tranzizzjoni bejn dak li ngħidulu open surgery li jiġifieri pazjent noperawh permezz ta' farrett naqsmuh u noperaw b'mod open jgħidulu u kienet qed issir revoluzzjoni fejn bdiet issir il-kirurġija permezz tal-laparoskopija dik li jgħidula keyhole surgery. Bażikament I was lucky enough that I was at the right place at the right time, kont hemmhekk fil-ħin opportun, meta kienet qed issir din ir-revoluzzjoni jiena ingaġġajt magħha għax kont insib illi kont nara l-vantaġġi tagħha u fil-fatt it-training tiegħi ħafna minnu tista' tgħid 95% sar fuq dit tip ta' kirurġija. Mr. Aksiza, għalkemm ovvjament il-professjoni bdiet tibrilla, bdejt imxi l-qudiem u ovvjament bdejt iżżid l-arfin tiegħek, żgur fuq livell personali żmien tiegħek l-Ingilterra ma kienx daqshekk faċli għax it-tfal vera kienu għadhom żgħar hawn. Eżattament. Kemm kellhom żmien? Meta tlajna kellna l-kbira biss Elizabeth, u mbagħad ftit xhur wara kellna l-Charlotte, it-tieni waħda, u wara sentej kellna lil Matthew.
Ġifieri dat kien żmien diffiċli għax tkun għadek inċert, tkun għadek ma trattajtx ruħek fil-pajjiż, ma drajtx l-affarijiet. Kien żmien diffiċli, imma fl-istess ħin huwa żmien li tikber, ġifieri fil-ħajja f'kull aspett hemm l-aspett pożittiv u l-aspett negattiv. Jien naħseb timmatura ħafna tkun qed tgħix waħdek, dejjem ikun hemm dawk id-dubji, imma insomma I look back and I say it was worth it. Fir-realtà l-esperjenzi mbagħad jagħmluk il-persuna li tkun. Eżattament. Ben, lokalment inti kont pionier fejn jidħlu operazzjonijiet u interventi fl-istonku. Iva. Kont l-ewwel pratikament professjonist li għamil dawn l-interventi Malta. Fil-bidu, ovvjament meta bdejt, x'kienet tkun ir-reazzjoni tan-nies? Kif kienu jitkellmu fuq l-interventi? Ħafna minn nies ma kienux jafu xi jfissru, ma kienux jafu xi jsiru, u ovvjament kien hemm ħafna kurżità għall-ewwel. Imma imbagħad il-kelma bdiet tiġri meta tagħmel l-ewwel ftit pazjenti inti stess tkun apprehensiv ħafna jkollok ċertu ansjetà, imbagħad meta tagħmel l-ewwel ftit u thank goodness marru tajjeb, il-kelma tibda tiġri u n-nies jibdew ifittxu, jibdew isiru iktar kurjużi biex isiru jafu fuq l-interventi. Illum il-ġurnata għamilt ma ħsibx nkun qed ngħid ħażin eluf ta' interventi, bariatric surgeries, però il-bariatric surgery mhuwiex l-intervent fil-ħin tat-teatru biss, hemm il-ħin ta' qabel u l-ħin ta' wara. Ħa nitkellmu fuq qabel. Kif tiddiskrivih? Il-ħin ta' qabel l-intervent. Eżattament. Aħna bażikament kif qed tgħid inti, l-intervent huwa pjuttost parti żgħira mill-proċess kollu, għax din hija huwa vjaġġ li l-pazjent jibda fil-bidu, l-ewwel nett isir konxu tal-problema u jfittex l-għajnuna, dik hija l-iktar parti importanti. Imbagħad jiltaqa' miegħi u mat-tim kollu tiegħi, jiena m'iniex waħdi, jiena parti minn tim komplet ta' speċjalisti, u aħna naħdmu flimkien biex il-pazjent nejnuh jasal fejn jixtieq. Bażikament l-ewwel ma jiġu ħafna drabi jiltaqgħu miegħi, nitkellmu, nispjegalhom xi tfisser il-barjatrija, xi tfisser il-weight loss surgery, x'inhuma l-vantaġġi tagħha u x'inhuma l-iżvantaġġi tagħha wkoll u x'hemm għax dana mhux kollox wartu żgħar trid tagħmel ċertu sagrifiċċji u trid tagħmel ċertu impenn. Mbagħad ħafna drabi wara l-ewwel konsulta nibagħtu id-dar jirrifletti fuq li nkunu għadnielu, jekk imbagħad jiddeċiedi li jkompli fil-vjaġġ tiegħu bħala biex jagħmel il-bariatric surgery nlaqgħu mal-professjonisti oħra. Fit-tim pereżempju għandna dietitian, għandna speċjalisti tal-respiratorji li pereżempju l-pazjenti li jkollhom bżonn l-għajnuna biex jieħdu n-nifs jagħtuhom l-għajnuna speċjalizzata tagħhom. Għandna l-iktar arm importanti naħseb jiena li hija l-psikologa, dawn il-pazjenti kultant ikunu għaddejjin minn żminijiet diffiċli u allura li inti tissapportihom u turihom li din il-barjatrija, il-bariatric surgery parti minn proċess komplet fejn daw se jibdlu ħajjithom għall-aħjar. Literalment support minn kull angolu tal-ħajja. Absolutely. U naħseb l-iktar importanti dak iż-żmien, għax f'dak iż-żmien inti tibni rapport mal-pazjent, il-pazjent isir jafek, inti ssir taf lilu u jrid ikun hemm dik iċ-ċertu fiduċja ġo fik li inti ġo fih illi huwa jaf li meta jara lilek u jara t-tim sa jħoss dik iċ-ċertu konfidenza illi he is well supported u li jħossu li huwa qiegħed f'idej tim li għandu l-interess tiegħu at its core. Mr. Aksiza, nafu koll li dakinhar tal-intervent, inti tiddedika ħin sabiex kull pazjent tqatta' l-ħin magħhom qabel l-intervent u letteralment tinżel fis-sala tal-operazzjonijiet u tkun tista' tlaqqahom ma' kull membru li jkun hemm fis-sala tal-operazzjonijiet. Aħna tat-tim ta' Prime Time bil-kamra stana konna xurtjati biżejjed li fil-ġimgħat li għaddew kellna l-opportunità li nkunu ma' Mr. Aksiza u letteralment ħadna ngħixu l-ewwel minuti li pazjent jgħix qabel ma jibda l-intervent. Araw nara. Din hija ġurnata tipika tiegħi, l-ewwel niltaqa' mal-pazjent u nkellmu nikkjarifika l-operazzjoni.
Mbagħad nitla fit-teatru, niltaqa' mat-tim u nibdew nippreparaw biex nibdew l-operazzjoni. Mr. Aksiza, hemmhekk rajna l-minuti ta' qabel l-intervent. Hemm l-intervent, la darba jgħaddi l-intervent x'jiġri mbagħad? Mbagħad il-pazjent jgħaddu ftit jiem u jkun mar id-dar, aħna niltaqgħu miegħu matul il-proċess aħna nagħtuh gwida kull darba jkun jaf eżattament x'irid jagħmel fil-jiem li jkun imissu, niltaqgħu miegħu b'mod regolari u jkompli s-support. Fil-fatt hemmhekk iktar kważi importanti għax issa l-intervent ikun sar, il-pazjent imur id-dar, trid tibqa' tiggwidah, irid jibqa' jħoss is-support li qed toffrilu. U aħna dik il-core principle tagħna li l-pazjent isib il xi ħadd bieb fejn iħabbat. Naf li dawn il-ġranet ta' wara huma l-qalbek ħafna fis-sens il-fatt li tagħmel kuntatt b'mod personali ma' kull interventi hija xi ħaġa li inti tfittex tagħmel il-ħin u tagħmilha b'mod kontinwu. Għalik ukoll meta jsaqsuk x'inhi l-iktar ħaġa sabiħa tal-interventi tal-barjatrija, ir-risposta tiegħek dejjem tkun kostanti u dejjem tkun l-istess. X'tik l-iktar sodisfazzjon minn dat tip tal-interventi? Jiena s-sodisfazzjon tiegħi huwa meta nara pazjent ikun għaddew ftit xhur, forsi sena wara l-operazzjoni, tkun ilek ma taraħ ftit jidħol fil-klinik, ħafna drabi ma tarfux, jgħidlek nirringrazzjak għax ħajti inbidlet, issa sib job, qed ngħix ħajti, nista' nikkomunika ma' sħabi aħjar, nista' nipparteċipa fl-isport u issa qed inħossni ħafna iktar komplet fil-ħajja tiegħi. Mr. Aksiza, grazzi ħafna tal-li ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla u iktar ngħidlek proset tal-umiltà tiegħek u iktar tad-dedikazzjoni kif ukoll il-passjoni li għandek għal xogħolok. Hija xi ħaġa li ta' min wieħed jammira. Grazzi ħafna. Għandi ftit rigaliżar biex nuri apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla. Grazzi għal Golden Drop għandna lik żejt ta' żebbuġa tikkombinaħ mal-ingredjenti favoriti tiegħek żgur toħroġ dik it-toma perfetta kif ukoll grazzi għal nemnem ħadd titlaq minn hawnhekk bi ftit artiġanat Malti fil-fatt li għandna xemma li kull darba li ħatuża żgur li ser tiftakar fina ta' prime time. Grazzi ħafna u l-kumplament tas serata tajba. Grazzi ħafna Sur Aksiza. Lilkom it-telespettaturi ngħidulkom grazzi tal-li kontu miegħi il-lejla, anzi ħammorru għal waqfa żgħira ta' riklami, kif niġu lura ħanilagħbu kontra 30 sekonda.